jidru daw l-affarijiet ma jistax ikun wis eresijiet balla ġlied u l-art imreda bej pajjiż u ieħor balla mibeda drabi jibku jsejħu l-ommhom kull ma tisma' twerżieħ ħireġ minn ġo f'ommhom bid-duħan tal-polv li suwed u mimlijin ġieli nisma' każi taħt id-difrik ikunu mirdumin nissa daw it-tfal x'qed tagħmlu ħażin spiċċaw mitfunin waqt il-gwerra għadhom għaddejjin il-bombi niżlin ġenituri tfal għadhom minn bikmin innoċenti huma jistgħux jiskapaw id-destin għax id-destin kif erod tiskapaw ma tistax meta tkun ġejja tiegħek lilha ma tarax u jekk toltok sew u titfak fil-baxx u minn hemm isfel inti ma titlax min jaf kemm min kien ġo postu ma kellux ikun hemm suppost kellu jieħu pjaċir spiċċa bil-flok minn l-idem l-inkwiet fid-dinja kif jista' jindem meta l-batuta du jfittex il-ken hu l-anonimat tista' tgħid li sar ta' ġewwa għax kwalifikat is-sistema daħal fija bi pjani programmat wara maskli għallat f'dinja li gravat ma retti li sinkronizzat kif ukoll ma kull illuminat li mill-università ġi gradwat ma kull imħallef ma kull maġistrat ma kull kuntestabli ma kull avukat dejjem jikol fuq plat għax hekk il-pjanat jaf li l-għadu trid iżommu qribek iktar minn kulħadd u jara li kull soldat qiegħed jiġi ordnat biex imur jiġilet għall-pajjiżu ma familtu jitlef il-kuntat 99% mhux ħajjiġi ritornat kull soldat jafu dan imma kull soldat bar ma fidu motivat sakemm ġismu jaqgħu l-ħamrija alla volja kien armat alla volja kien armat u mbagħad fl-aħħar nifs ta' ħajtu jiftakar li ħajkun onorat għax tilef ħajtu għarret li baħna nagħmlu ċansat min għalih li ħajkun stmat imma l-aħħar kuntat ma' nisu u bil-biki u x-xamat u li doħalla waraħ u ċomini xiddemat waqt li minn batu għal-batalja għadu ħajji preparat li ma jċaqlax minn fejn jidbek iktar nies għal-gwerra bat il-waqt li kull triq beda ħatal fil nufgat jermu minn ġol aeroplana ħalli temp jiġi kontrollat waqt kull pajjiż bidroga fazzat il-gvern stess droga mal-karti partat bek dal-globu sejjer jibqa' inkallat. Ipprova esprimi l-opinjoni tiegħek fil-beraħ fuq il-medja soċjali ħalli qalbek tinfetaħ biex forsi l-poplu jiftaħ għajnejhu jintabaħ li minn suppost qed jieħu sibna li l-poplu tiegħu selaħ. Kejfa jidħlu taxxi, kejfa jidħol ix-xogħol, ta' tallim li dem tilef moħħu qed jisloħ bla kontroll. Ma ninsiex insemmi fejn tidħol il-ġustizzja wkoll fuq dawn is-suġġetti kollha jmexxina bniedem faċrol. Fuq ċekid bis-sim bis-sima inkejjuża dejt li ħajjed minn flok jagħmel il-kontraw jabbuża. Korruzzjoni kbira għax klika mafjuża bil-ħbula u sbagħ tħolbu pazzi li nies qed juża. Mhux insemmi l-gvern tagħna qed ngħid tal-kull gvern f'kull pajjiż jidħlu għax-xogħol kollu ma jafux kemm kbir il-pis. Iwedu kliem sabiħ bejniethom jitfgħu kliem office jimma nibalaw il-poplu ħalli fil-globu jkomplu bit-babis.